sempre al mistero, tal ben, o tal spirito santo. Amen. E il pace mago. Ne tolbo. Atina mulei nebdeu bisaumem addesit tahric at ta'bidatana pala disciplita Christo. Alinituet ubil awata razan, onisil tu tayeb contra li spirti tal hasen. Bibnek Gesù Cristo sidna li wanna, o mea ki aishu i salta, flimkim al Spiritu Santo, al Deiem ta Deiem. Arim il-ktib tal-profeta Joel. Dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfieq. Ċarbtu qalbkom u mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobbih għall-ħażen. Min jaf jerġax jibdielu u jisobbih u jħalli barka u raħ, offerta tal-ikel u tax-xorb lil-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħaj joħroġ l-arus minn ġoka martu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artal ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej. U ħajgħidu, ħenna l-poplu tiegħek mulej, u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' ż-żebliħ u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejnu Alla tagħhom. U l-mulej ġitu għejra għall-art tiegħu, għader il-poplu. Il-kelma tal-mulej. Spiritu ad distiec. Ora, in animas mia.
ta salvationi tiec, ubi spiritu albini vetani, ifta lishufteia sidi, ufo mishandariti firti. Arimittini jitrata San Paul Apostlu lil-Korintin. Huti, aħna namluwa ta' ambasċaturi ta' Kristu, bħalli kieku għalla stess ijat isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu, ħallu lill-Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, fi jum is-salvazzjoni entek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb. Araw, issa u jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu. Qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidru quddiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità, tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġbieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies biex nistfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġaħaduh, iżda int meta tagħmel karità Idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħbi u missierek li ara dak li hu fil-moħbi jrodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġbieħor għax dawk ħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk, u itlob lill-missierek li hu fil-moħbi, u missierek li ara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Meta ssumu, tqarsux wiċċkom
bħal ma jagħmlu dawk ta' wiġbieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int, meta tkun sajjem, idlek xarek u aħsel wiċċek, biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, ma quddiem missierek li hu fil-moħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlokhom. Il-kelma tal-mulej. First of all, a warm welcome to our English-speaking friends. A blessed Lent to you all. Fil-bidu ta' dan l-istaġun solenni, il-kelma ta' Alla għandha urġenza partikolari. Araw, issa u żmien tajjeb. Araw, issa u jum is-salvazzjoni. L-ewwel sentiment fil-qalb tagħna llum huwa sentiment ta' gratitudni. Lill-mulej ngħidulu grazzi talli qed jagħtina żmien tajjeb. Qed jagħtina jum ta' salvazzjoni biex il-ħajja tagħna tkun ħajja aħjar. Il-mulej fil-liturġija tal-lum jitkellem diversi drabi dwar il-qalb tal-bniedem. U aħna winselmu il-kelma ta' Ġesù fl-akklamazzjoni qabel l-Evanġelju. Smajna l-eżortazzjoni tas-Salm 94. Illum la twebżux qalbkom. Iżda jsimgħu leħen il-mulej. Dan huwa l-istaġun fejn il-qalb tagħna tinħall mill-lebusija tagħha, mill-isklerosi tagħha, biex tiftaħ lilha nifisha għall-kelma ta' Alla u għall-imħabba tiegħu li hija ħniena li ssaffi u li titrasforma. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġedded fija. Il-kliem tas-Salm 50 tal-Miserere jitkellem dwar din il-qalb li l-mulej isaffi u jippurifika, din il-qalb li għalkemm ibbiesed bl-ekoizmu u bl-irwiefen tal-passjonijiet tinsab quddiem il-mulej bħala qalb niedma, qalb lesta għall-konverżjoni. Ċartu qalbkom mhux il-bieskom. Anke fl-ewwel qari it-tema tal-qalb terġa' tirritorna. Għaliex din il-mixja li bdejna l-mixja tar-randan hija xi ħaġa li trid tbiddel il-qalb tagħna. Mhix kwistjoni biss ta' osservanza esterna jew esterjuri. Imma il-ħnina tal-mulejn il-qogħda daqskemm il-qalb tagħna tiċċarrad beraħ għall-mulej li jrid isalva. Għalhekk il-kamra ta' ġewwa li fija aħna nsumu, li fija aħna nitolbu u li fija nagħmlu karità hija l-ewwel nett il-qalb tagħna.
għaliex il-karità li namlu, it-talb li nitolbu, u s-sawn li nsumu, iridu jibdew mill-qalb. Mhux kwistjoni li konna xxieda minn barra, biżejjed għalina ix-xut li hu fil-moħbi u jara dak li hu moħbi. Il-mulej li jara fil-moħbi iroddilna hu. Għalhekk f'dan l-istaġun tar-Randan nitolbu l-mulej biex il-qalb tagħna issir tixbaħ lil tiegħu. The readings today talk about the heart. There's a constant prayer that during the season of Lent, our hearts turn to the Lord, that they are freed from their hardness, which is an expression of our egoism, our passions and our sins. The Lord wants to purify our hearts. We are invited to give our hearts to our Lord so that he may purify them, may cleanse them, and he may soften them. We ask forgiveness for our hardness of heart. What the Lord calls the sclerocardia, the hardness of heart. There is a sclerosis of the heart, and Lent is all about freeing the heart of that hardness. May the Lord, during Lent, warm our hearts with his love and his mercy. May we arrive at Easter with a purified heart, with a heart ready to embrace the crucified and risen Lord. Uti jeżiż blomilta kolla nitolbu lill-Alla l-Missier biex jisawwa pil-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet. Isejrin inqiegħdu fuq rasna b'xhieda tandiema. U Alla, intħenna lina meta numiljaw ruħna quddiemek. U bit-battija li namlulek it-taffi l-korla tiegħek għalina. Fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Kun twajjeb magħna mulej. U sawwa bil-grazzja
tal-barka tijak? Fuq dan l-irmit li aħna għaddeja tijak, fil-burda dan il-randan, sejrin in-edu fuq rasna. Biex wara li f'dawn il-ġranet għaddisa, inkunu ħejjejna ruħna u saffejnija mid-dnub, jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għajt ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem.
uti eżis alla ma jriċ il-mewt tal-midneb imma li jindemu jgħix. Qalbna nieqma inresqu quddiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu mulli jagħtina l-Ispirtu qaddis tiegħek. Mulli jagħtina l-Ispirtu qaddis tiegħek. Biex il-poplu Nisrani jgħix l-impenn tar-randan billi jagħtu idhem bil-fidi għall-kelma tiegħek. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu għaddis tiegħek. Biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istadina ħajamlu ħbieb miegħek u bejniethom għax issowwa żmien tas-salvazzjoni. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu għaddis tiegħek. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk b'qalb ġdida. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek. Biex fil-waqt li nsumu u nagħmlu għemejjel ta' penitenza, aħna nagħtu xhieda vera ta' fraternità mal-membri foqra tal-komunità nisranija tagħna. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek. U alla missierna int għani fil-ħnina il-qatt tal-bit tagħna wliedek. U għatina qalb niedma. Biex fil-fatt li niċdu kull egoizmu, naħxu fil-spirtu ta' rikonċiljazzjoni. Bi Kristu Sidna. Thank you.
Itolbu ħuti biex jissagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Solennità kbira mulej sejri n-nofrulek il-sagrifiċċju fil-bidu tar-randan. Nitolbuk li b'emil tandima u mħabba inrażlu fina l-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna. Ħalli nitħejjew kif jixra biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu Ibne li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħaj. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina id-drawwiet ħażina. Terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba. U troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqan itolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusi. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobż, rat il-ħajn, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Kudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demm tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerrew talikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fi.
aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noħfrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħol til-qana hawn u diemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li niħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-kon nitolbuk. Għati lina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni imqazza u malla Marija. Mal-Arus tagħha San Giuseppe. Mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha. Li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jiena talilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu s-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla. Għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismo wiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minu ħati għalina. L-addaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-dinja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dinja. Għatina fit-tjiebu ħlina tijak il-paċi fi żmien. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad l-Apostli tijak, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj. La tħaris lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf tal-la, danu li neħidnu biet tal-dinja. Henin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun hi fejha.
Għamel mulej l-sagrament l-irċivejna e kontajnuna l-ina. Biex istawn tana ikun joġbok u jiswilna għal-fejqan ta' ruħna bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.